L-iskemi li daħħal il-Gvern bilan li il-familji Maltin jinvestu f'enerġija ġenerata minn pannelli fotovoltaiċi qed iħallu l-frott mixtieq. Dan kif fuq il-bjut tar-residents tal-familji Maltin fil-preżent hemm installati 21,000 sistema ta' pannelli fotovoltaiċi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma, Daniel Azzopardi, spjega li mill-iskema preżenti se jibbenefikaw 6,000 familja. Id-data li għandna jidher li hemm madwar 21,000 dar li għandha sistema ta' pannelli fotovoltaiċi fuq il-bejt u daw il-maġġoranza tagħhom ibbenefikaw minn grant. Il-familji Maltin ma kinux waħedhom li tefgħu flushom f'dawn is-sistemi li qed irrendulhom tajjeb għall-investiment li għamlu. Fil-fatt kienu eluf il-kumpaniji li wkoll ħatfu l-iskemi offruti mill-Gvern u investew f'sistemi akbar biex naqsu il-konsum b'mod drastiku. Fil-fatt total jidher li hemm madwar 23,000 bejt f'Malta li għandu sistema ta' pannelli fotovoltaiċi li jvarjaw minn sistema fejn għandek 8 pannelli għal sistema fejn għandek 400 pannella. Jidher ukoll minn anke rapporti toħroġ il-Kummissjoni Ewropea li target huwa on track. Fil-fatt pajjiżna jinsab mhux il-bot milli jilħaq il-mira tal-Kummissjoni Ewropea li sal-2020 10% tal-enerġija tiegħu tkun iġġenerata minn ejjun li jiġġedddu bħalma hija x-xemx. Il-Kap Eżekuttiv qal li pajjiżna diġà rnexxielu jilħaq 7% minn din il-mira li mistennija tintlaħaq permezz ta' aktar solar farms li se nkunu qed naraw aktar minnhom f'Malta war li l-privat ingħata l-opportunità li jinvesti f'dan is-settur. Kena żewġ skemi, kena sistema tal-solar farm komunarju fej dak li jkun minn m'għandux bejt seta' jinvesti dik kienet ta' ħafna suċċess investew kien hemm 366 familja investiet u bħalissa jieħdu dividends. U kien sistema oħra fejn l-industrija, ġifieri s-settur privat seta' jinvesti f'solar farms il fuq minn 1 megawatt kien hemm tender tiġi aġġudikat bħalissa u kellna madwar 14 bid